Kulħadd jixraq li jkollu kwalità ta' ħajja tajba u rridu nindirizzaw bla telf ta' żmien l-isfida tal-faqar illi sploda f'pajjiżna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta f'messaġġ fuq il-medja soċjali irreferra għar-realtà xokkanti li qed jiffaċċjaw ħafna familji. Realtà illi tefet dawl fuqha il-Gazzetta illum bit-titlu Il-faqar sploda. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista appella il-Prim Ministru sabiex ma jħallix din is-sitwazzjoni tkompli tmur allar. Iż-żieda fil-prezzijiet b'mod partikolari tal-aktar affarijiet bażiċi u essenzjali hija tema fuq fhom kulħadd aktar u aktar għaliex issa hemm individwi li qed jispiċċaw f'sitwazzjonijiet diffiċli, tant li qed jiżdiedu dawk il-familji li qed ikollhom iduru fuq entitajiet u organizzazzjonijiet biex jgħinuhom sansitra sabiex jieklu. Il-Gazzetta llum tkellmet ma' persuni li jmissu bidejhom dawn il-problemi. Fostom ma' dawk li jaħdmu food banks, entitajiet li joffru appoġġ u anke ma' diversi parroċċi. Fost dawn Fader Hilary Taliaferro, il-istqarr b'mod ċar illi l-faqar żdied u aktar individwi u familji qed jispiċċaw darhom mal-ħajt. U għal min jaħseb li l-faqar qed jolqod biss lill-barranin sejjer żbaljat stqarr Fader Hilary li konferma li l-maġġoranza tal-persuni li jmorru għall-għajnuna għax mhux ilaħqu biex jagħmlu xirja ekel, jixtru l-mediċini jew iħallsu l-kera huma Maltin. Mal-illum, Fader Hilary fakkar kif l-aħħar xhur żdiedu wkoll dawk il-persuni li m'għandhom saqa fuq rashom u saqsa kif bħala pajjiż qed naċċettaw li 300 persuna jorqdu barra sansitra fuq il-bajjiet. Il-Gazzetta illum tkellmet ukoll ma' Barbara Caruana, manager tal-Lifeline Foundation, illi spjegat kif minkejja il-ħasbu li wara l-pandemija in-numru ta' familji li kienu qed jgħinu se jonqos fil-verità in-numru baqa' għoli. Dummar Andrea Camilleri li jmexxi l-parroċċa ta' Raħal Ġdid minn naħa tiegħu ikkonferma mal-illum illi fl-aħħar xhur ġimgħat kienu ħafna dawk il-familji u individwi li resqu lejn il-parroċċa jitolbu l-għajnuna għax ma jistgħux ilaħħu mal-ħajja. Ikkummenta wkoll l-Arċipriet ta' Bormla, Don Anton Kassar, li fisser kif il-parroċċa tiegħu qed qassam xejn anqas minn 180 xirja fix-xahar lil dawk il-persuni u familji l-aktar fil-bżonn.